Studju dwar l-impatt tat-teknoloġija żvela fost oħrajn li 7 minn kull 10 titfal iħossuhom dipendenti fuq il-midja soċjali waqt li oħrajn iħossu pressjoni kontinwa biex jibqgħu f'kuntatt mal-ħbieb online. Dan filwaqt li n-nuqqas tal-litteriżmu diġitali qed iżid iċ-ċans li jkunu esposti għal kontenut perikolus. L-isħariġ ikkummissjonat mill-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà staqsa 2000 tifel u tifla ta' bejn is-7 u l-15 il-sena. L-istudju sab li madwar 15% komunikaw online ma' adulti li ma kinux jafu, madwar 9% komplew biex jiltaqgħu magħhom. Ħareġ li l-lezzjonijiet dwar l-internet fl-iskejjel mhux iwieġbu għal kumplessijiet tal-lum. It-tfal jifhmu riski sempliċi bħal dak li ma jagħtux il-passwords, iżda ftit li xejn għandhom għarfien dwar il-privatezza tad-data, il-manipolazzjoni online jew kif jaħdem il-marketing tal-influencers u deepfakes. Fl-isfond ta' dan staqsejna l-riċerkaturi il-psikologa Roberta Attard x'azzjonijiet jistgħu jittieħdu. Hemm bżonn it-tfal jitalmu l-ħsieb kritiku iktar mill-kontenut, hemm bżonn nagħlmuhom kif jażlu bej kontenut. Tfal stess anke minn dir-riċerka li għamilna qegħdin jgħidulna li diġà waslu inoltre għat-tagħlim illi qed jingħata dwar l-iskejjel kważi huma jistgħu jgħallmu l-għalliema dwar x'qed jiġri. Kważi nofs it-tfal qalu li jkunu online waħedhom waqt li aktar minn terz irrappurtaw li m'għandhom l-ebda regoli dwar l-użu tal-internet fid-dar. Ħareġ ukoll li ġenituri Awċin kienu aktar stretti dwar il-kontenuti li wliedhom jistgħu jaraw fuq l-internet. Fl-istess ħin 8 minn kull 10 titfal isegwu influencers jew personalitajiet online u madwar wieħed minn kull 3 jgħidu li dawn isawruhom kif jaħsbuha jew emilhom. Fost l-adolescenti dan jitlaq għal 44.2%. Ir-rapport jirrakkomanda standards ta' sikurezza ċari u aktar kollaborazzjoni bejn dawk li jfasslu liġijiet u pjattaformi diġitali. Huwa importanti li naraw li l-protezzjoni tat-tfal mhuwiex biss id-dover tal-ġenitur, huwa d-dover tal-komunità u mhux il-komunità biss ta' Malta u Għawdex, imma l-komunità dinjija. Il-Kummissarju għat-tfal Antoinette Vassallo appellata l-għodot li jixprunaw aħjar l-tfal biex jirrapportaw abbużi u verifiki tal-età aktar b'saħħithom. Il-Ministru għad-Drittijiet tat-tfal Michael Falzon saħaq li b'impenn dirett ma' tfal fejn femtom hija mismuha, inkluż fi proċessi ta' deċiżjoni nistgħu niżguraw li natwaw mekkaniżmi effettivi biex inħarsu l-interessi tagħhom.